qabel l-Ewtanazja il-persuna tkun ħajja, wara il-persuna tmut. M'hemmx dubju li dan huwa qatil. Meta wasal f'dak il-mument, juli imdawar b'familti fil-post li rrid immut fih. Kemm nies tabib qallhom xarej u jgħixu sentej. Jekk ikun hawn il-liġi, ħadd mu ħajġelu jużaw. Kompassjoni hija wkoll li bniedem li qed joħkrob tgħinu itemm dak il-kalvarju. Jien ma rridx iżjed ikel. Bil-ġuħ. Kemm din jutuża din il-mewta, din jutuża ħafna. Merba, bħalissa s-soċjetà Maltija tiddiskuti xi ħaġa serjissima. Hija l-Ewtanazja volontarja assistita. Nisqar li sakemm ħejjejt biex nagħmel dan il-programm kien pjuttost diffiċli għalija u nittama li nagħti l-aqwa servizz li nista' għal suġġett li huwa daqshekk sensittiv. Qabel ma nibdew id-dibattitu, il-mistoqsija tal-lejla fil-KAΖIN hija f'Malta għandha tiddaħħal l-Ewtanazja volontarja assistita. Meta il-KAZIN ġie mistoqsi, il-KAZIN wieġeb hekk. 65% għalu iva, 15% għalu le, fil-waqt illi 20% għadhom qed jaħsbuha. Mela, qabel ma nibdew, eżis kelliema għandi ħafna mistoqsijiet għalikom il-lejla, hemm ħafna xi jiġi diskuss minn ħafna dimensjonijiet u perspettivi differenti, għal daqstant se nappella biex it-tweġibiet ikunu kemm jista' jkun diretti daqs kemm ħajkunu il-mistoqsijiet tiegħi. Mela, ħanibda bik, Deborah. Reċentament il-Medical Association ta' Malta, il-MAM qalet illi dan id-dokument huwa prematur. L-kura paljattiva tfaddilha xtitjib qabel ma jista' jkollna dawn it-tip ta' diskussjonijiet. Qalu li hemm nuqqas ta' aċċess għal ċertu tip ta' mediċina, għal ċertu training ukoll li huwa importanti fl-end of life care. X'inhi t-tweġiba tiegħek għall-mam? Li xi ħadd jgħid li dokument jew diskussjoni hija prematura, saraħ li ftit moħħi għaliex dak li jkun ma jkunx qiegħed jgħid li ma jaqbilx mal-kunċett. Imma illi qed nitkellmu dwaru ftit kmieni wisq, diki prematura. Firri dik diġà qedtini għalija xi ħaġa pożittiva. Issa li tkun diskussjoni prematura ma naħsibx għaliex f'dan l-istadju aħna m'għandniex leġiżlazzjoni u ma ġiex preżentat abbozz leġislattiv. Hija diskussjoni biss, u naħseb li d-diskussjoni mija prematura qatt. Jiġifieri tajjeb li wieħed jiddiskuti. Sewa, naħseb it-ħassib tal-mam li tajjeb ngħidu li dawla kif qed tgħid inti qalu li huma favur, però qalu li huma kontra, jiġifieri sempliċement qalu li ħassew li hemm diskussjonijiet naqra iktar pertinenti li għandhom bżonn isiru. F'pajjiżi bħal Belġium, il-Kanada, l-Awstralja, fejn fil-fatt daħal il-mewt assistit, il-gvern kien wieħed li se jonfoq iżjed fil-kura paljattiva waqt li kienet qed jippromovi din l-idea. Però mbagħad wara l-furore politiku qisu kollox sfaxxa fix-xejn f'dawn il-pajjiżi. Intom dan il-fenomenu studjajtuh, tafu għalfejn jiġri? Mela, l-ewwel nett huma semmew 3 pajjiżi fejn l-affarijiet mediċi paljattivi qishom they took the back burner. Imma hemm pajjiżi fejn hemm l-Ewtanazja u actually marru l-qudiem. Pereżempju Switzerland marret il-qudiem, il-Kolumbja marret il-qudiem u marret il-qudiem ħafna. Fieri meta inti trid tħares lejn l-istatistika, trid tħares lejn statistika sħiħa. U dak li wieħed jonfoq fil-pajjiż għal kura paljattiva, pereżempju, jew kemm hija importanza, ma tiddependix biss mill-Ewtanazja, tiddependi ħafna mill-policies tal-gvern, minn kif wieħed iħares lejn il-kura in ġenerali, minn kif wieħed iħares ukoll lejn x'ħa jattratta l-iktar lin-nies jew x'ħa jipprova jippromovi iktar, imma wieħed irid iħares lejn dawn l-elementi kollha. Allura ma jistax wieħed ħares lejn l-Ewtanazja biss u jgħid għaliex daħlet l-Ewtanazja l-affarijiet tal-kura paljattiva marru on the back burner. Għaliex kien hemm pajjiżi li fil-fatt marru l-qudiem. Marru l-qudiem, għandek raġun. Però kien hemm f'dawn il-pajjiżi kien hemm din korrelazzjoni. Nafu għalfejn seħħet
Ma jfissirx li għax żewġ affarijiet jiġru f'daqqa Li huma hemm kawżalità. korrelatati, li hemm kawżalità. Li hemm kawżalità. Jiġifieri, ma tistax tgħid di tiġri għaliex ġrat xi ħaġa oħra, qed jiġru flimkien. Ma jfissirx li waħda iġġib l-oħra. Pajjiżi bħal l-Ingilterra, per eżempju, bħalissa bdew jiddiskutu jekk għandu xikun hemm l-Ewtanazja, però għal żmien twil l-Ingilterra kienet titqies bħala tagħti l-aqwa kura paljattiva fid-dinja. Taħseb illi qabel ma ngħaddu għal-liġi, forsi tajb qed niddiskutu, però qabel ngħaddu għal-liġi għandu l-istat, il-gvern jagħmel ċertu wediet li forsi anka liġi tkun kontingenti ma' pjan sostenibli għal-kura paljattiva. Għala, pjan sostenibli għal-kura paljattiva huwa dejjem importanti, il-gvern qiegħed jaħdem fuqu u fuq strateġija tal-kura paljattiva. Iż-żewġ affarijiet mhumiex se jkunu qegħdin isiru jew waħda jew l-oħra. Jiġifieri il-promozzjoni tal-kura paljattiva hija dejjem on the top of the agenda fejn jitlu dawn l-affarijiet. Imma ma jfissirx illi għaliex wieħed jingħata għażla, allura l-kura paljattiva mhux se tibqa' tingħata importanza mill-gvern, dik dejjem se tibqa' l-ewwel choice. Tantu vera illi l-kura paljattiva nippromovuha u l-gvern irid jibqa' jippromovija. U jekk tidħol din il-liġi għaliex għadna qegħdin niddiskutu, jiġifieri wieħed irid jara, ma jekk tidħol din il-liġi, waħda mill-proposti tal-gvern f'din il-white paper hu illi anki n-nies mediċi, eċċetra, ma jistgħux jipproponuha lill-pazjent. Jiġifieri dak li ħajjiġi propost il-pazjent huwa primarjament il-kura paljattiva. Imma jekk il-pazjent juri x-xewqa illi kun irid illi jagħmel eutanasja, għandu il-gvern qed jgħid ikollu dik il-choice. Mela, Karl, inti kontra din l-idea li jkollna din il-liġi. Le, jiena kontra qtil. Però u konsegwenza għalik din taqa' fil-kategorija tal-qtil. Jiena ta' 100% għax qabel l-intervent tal-eutanazja il-persuna tkun ħajja u wara l-intervent tal-eutanazja il-persuna tmut. Ġifieri m'hemmx dubju li dan huwa qtil. Dan huwa qtil direttament biex inkunu preċiżi. L-aħjar li niddefinixxu x'inhi l-eutanazja. L-eutanazja hija li persuna li qiegħda f'sitwazzjoni ta' tbati il-mod kif tiġi promossa, imma id-dettall huwa importanti ħafna għax imbagħad tinbidel kompletament. Li l-fatt li persuna qiegħda f'sitwazzjoni fejn jitħoss li l-futur ta' ħajjita huwa negattiv jew minħabba uġieħ, jew minħabba inċertezza li tista' tmut fi żmien qasir, titlob li minflok ikun hemm l-inċertezza li tmut mewta naturali, jew minflok li tieħu kura aktar b'saħħitha biex tikkontrolla l-uġieħ għax dawn it-tnejn huma dak li qed jiġri llum li inti huwa possibbli li inti kont tikkontrolla kważi kull tip ta' uġieħ fl-estrem fl-anestezija inti tneħħu l-uġieħ kollu, s-sensazzjoni kollha. Jew inkella minħabba kwalità ta' ħajja perċepita li ħad tkun baxxa. Persuna tajt jiena nippreferi immut. Minflok it-tabib ikun l-aġent li jgħin biex dik. Jidħol fiha biex ta' xogħol jekk il-persuna. Dak huwa livell ieħor, ma jgħan niddiskutu x'inhu l-eutanazja l-ewwel. Mela, mbagħad it-tabib minflok jgħid pereżempju ismaw dawn l-alternattivi u jista' jkun jiġu provati l-alternattivi u l-pazjent ma jħoss li huma sodisfaċenti, ir-riżultat mhux sodisfaċenti, il-pazjent jitlob li jmut. Issa, hemm diversi modi li wieħed jista' jagħmel dan. Xi ħaġa li aċċettata anke mit-tobba li affarijiet li huma estremi, per eżempju interventi estremi jew kuri estremi, jista' l-pazjent jgħid dawk ma nixtieqhomx. Per eżempju kemoterapija tbiddel u terġa' tipprova oħra u terġa' tipprova oħra. Jew inkella mediċini li tant huma qawwin li vera jtaffu l-uġieħ imma jkunu sedattivi żejjed li tispiċċa inti mitluq ħafna. Tajt jiena ma rridx iżjed kura. U mbagħad ikun hemm il-livell ieħor li jista' jkun il-pazjent jgħidlek jien ma rridx xejn iżjed jien nixtieq issa mmut. Allura pereżempju ma jieħux ikel
ikel ma jkunx assistit mit-tabib li jagħtih ikel mill-vina biex ma ikollu diffikultà biex jibla. Li jseħħu issa, le? Li jseħħu issa. U li inti mhux aċċettabbli persuna tmut bil-aċċ, għarru inti dejjem tagħti l-fluidi. Però li inti ma teqpax tgħin biex il-ħajja titwal għax il-pazjent ma jixtieqx. U da diġà huwa kollu available. Iżda qed nitkellmu fuq pass ieħor li l-pazjent jitlob li jmut. U t-tabib jagħmel xi ħaġa speċifika li hija mediċina li ma tingħatax għal raġuni oħra. Bl-eżempju fin-Netherlands jintuża il-melħ tal-potassium li jingħata bħala injection, dal-injection suppost iwaqqaf il-qalb u fi żmien 7-10 sekondi inti tmut. Però li ma nitkellmux fuqha pereżempju, min jingħata dal-injection ġiela ma twaqqafx il-qalb immedjatament u l-pazjent jispiċċa f'konvulżjonijiet bħal attakk epilettiku. Jiġifieri l-idea li tajtna nispjega, però nixtieq insaqsik. Dwar fejn jidħol l-istat versus il-libertà tal-għażla tal-persuna. Għax il-persuna mhux qed jimponija fuq ħadd ieħor, il-persuna qed jagħmel daw il-kunsiderazzjonijiet kollha li għadek kif semmejt li inti. U bat fl-aħħar jgħid isma' jiena qiegħed fuq agonija u jiena ħaniddeċiedi illi intem ħajti. Għalfejn għandu jidħol l-istat f'deċiżjoni bħal dik. Diġà hija ċara li l-istat ma jidħolx fiha għax is-suwiċidju mhuwiex illegali fl-ebda pajjiż fid-dinja. Jiġifieri jekk jiena nażel ħażini fl-opinjoni tiegħi ma wieħed jista' jkollu idea differenti u hemm darb ċirkostanzi li wkoll jagħmlu effett, però li jiena ntem ħajti m'hemm l-ebda liġi li twaqqafni mill-intem ħajti, da qed nitkellmu li jkun hemm tabib li jew hija speċjalizzazzjoni għalija. In-Netherlands inti rid ikollok ċertifikazzjoni, ikollok training u ċertifikazzjoni biex tipparteċipa f'dan il-proċess. U li inti tagħti injection speċifikament biex joqtol mela dan huwa minflok sparajtlu f'rasu, inti tajtu injection li huwa l-istess bħalma biex niċċaraw id-dettalji għax kif għadt inti id-dettalji huma importanti. Fl-Ewtanazja li qed tiġi proposta mhuwiex it-tabib li jagħmel l-amministrazzjoni, imma huwa il-pazjent li jingħata l-mediċina u kif ikun jaf il-pazjent li dik il-mediċina adattata biex totlu. Hija provduta mill-istat, mit-tabib, bin-nies li huma kwalifikati. L-istat issa qed jieħu poter li qatt m'għandu jkollu. Mela irridu nitkellmu f'din diskussjoni kollha jekk il-ħajja jew kwalunkwe valur ieħor, jew kwalunkwe oħra ixu oħra, hemmx l-assolut jew kollox huwa relattiv. Mela hemm tajjeb u ħażin, il-ħajja umana għandha valur iktar mill-valur ta' annimal ta' siġra, jew huwa l-istess ħaġa. Mela li inti kif inti taċċetta li l-kunċett tal-ħajja tal-bniedem huwa speċjali, aħna li nemmnu hemm l-aspett reliġjuż. Però hemm ukoll l-aspett li huwa morali barra anke r-reliġjonijiet. Pereżempju, l-Ewtanazja hija legali f'minoranza żgħira ħafna tal-istati. Fl-Ewropa hemm xi 5-6 pajjiżi, għandek il-Kanada, għandek xi ftit pajjiżi li jħallu dan il-proċess. Il-maġġoranza l-kbira tal-pajjiżi dan huwa legali. U hemm raġuni, għax inti kif inti tneħħi, kif inti tiftaħ il-bieb li inti il-valur tal-ħajja minn assolut, mela neħħejna s-sentenza tal-mewt. Malta wkoll kienet wara l-gwerra. Neħħejna s-sentenza tal-mewt. Iva, neħħejna s-sentenza tal-mewt, għax huwa ħażin anke bniedem li għamel l-ar krimini. Is-sentenza tal-mewt neħħiet. Mela allura il-ħajja anke ta' min għamel ċertu affarijiet li huma deplorabbli, il-ħajja ta' dak għandu valur assolut. Kif tneħħi dik l-assolut tal-ħajja, tal-valur tal-ħajja, u jiġi fir-relattiv, hemm il-problemi issa kollu ċans nitkellem u nispjega eżempji ta' kif di marret ħażin diversi pajjiżi. James, Karl qiegħed jgħid illi jekk din tidħol fis-seħħ din il-liġi, inkunu qed nimminaw il-valur assolut tal-ħajja. Xi twieġeb? Jien naraħħa bil-kontra. Jina nara li għanzi li nallevjaw il-valur tal-ħajja. Għalix meta wieħed ikun prova dak li seta u hemmhekk il-pajjiż għandu anke responsabilità li jibqa' jsostni u nħoss li l-pajjiż tagħna qed jagħmilha bħalissa. Ġifieri għadu kif infetaħ ċentru ġdid paljattiv bejn il-Knisja u l-Hospice. U
il-gvern ukoll kellu input fiha, anka biex jiġu fondi inkredibilment kbar li kien hemm bżonn biex impoġġu dan il-post. Fl-istess ħin toħroġ di. Ġifieri, allura hemmhekk qed nara fejn isma' da huwa pajjiż fejn ċans tnejn li huma. U qed tagħti ċans ieħor. Mela inti wasalt sa fejn tajt dak kollu li stajt, u issa il-bniedem meta qed iħoss li d-dinjità tiegħu forsi kważi spiċċat, u għad għandu ċans ieħor biex almenu imut ċertu dinjità. U aħna hemmhekk fejn naħseb ma naqblux fuq għad il-biċċa tax-xogħol, illi żgur qegħdin insostnu li qed naraw assisted dying, jiġifieri mhux ewtanazija kif. X'inhu l-perikli? La darba jinqabeż dik il-linja. Dik il-linja li l-istat jagħtik aċċess għal xi ħaġa illi se toqtlok. Tinkwitak, ovvjament huwa orizzont morali ġdid ħafna dak. Ħafna huwa sensittiv ħafna wkoll, u naħseb li nqogħdu attenti, u naħseb l-istat ġabeda bil-dan il-proposition nagħmel qed joqgħod attent ħafna. Isu qed naraħ miexi kważi bil-handbrake kważi molli qed naraħ biex era kemm qed joqgħod attent. Jien minn naħa tiegħi anke bħala. X'inhuma l-perikli, pereżempju, la darba ikollna din il-liġi, nipotetizzaw. Saw li tidħol il-liġi, li l-liġi tidħol fis-seħħ. Tinkwita la darba tkun available din l-għażla se jiżdied qisu dan iċ-ċans li jew b'mod espliċitu, anke impliċitu. Li l-qraba jibdew jgħidu affarijiet bħal Madonna kif għajjejna dejjem nieħu ħsiebek u tibda tiżdied naqal pressjoni biex dak li jkun għax ħosna aħtija jgħid tajt. L-ewwel ħaġa ma naħsibx li mal-ħażin kif għandu jeħel it-tajb mill-ewwel, imma wieħed għandu jaħseb fil-ħażin ukoll. Issa, bekk għandu jkun hemm policies tant tajbin, tant retti, għandek it-tim li qed jiddeċidi meta naslu għalija jew le. Aħna nemmnu wkoll f'ħafna illi għandu jkun hemm xi tip ta' mentoring, chaplaincy li hija beyond religions, ġifieri wieħed jista' jagħżel ukoll. Jkollok nies trenjati illi qed immexxu waqt il-proċess qegħdin parti minn dan il-proċess. Tipproponu intom bħala Humanist Malta. U tarawha bħala rekwiżit li jkun hemm xi ħadd li huwa li għandu bixra spiritwali jekk qed nifhmek sew ġejs. Iva, però mhux neċessarjament reliġjuż. Immaġa l-istess mod, bħal meta jien pereżempju naqbel ħafna li f'dan il-proċess kollu għandu jkun hemm l-element soċjali, mhux l-element ġast ta' mediku. Nemmen il-pazjent li qed jersaq biex jew din id-deċiżjoni għandu fit-tmiem ħajtu għal darba forsi anka jkun parti mid-deċiżjoni ta' x'mediċina jieħu kif joħodha la wasal f'din il-parti. Hemmhekk ħajkollu bżonn anka l-element soċjali, ġifieri għandek element ta' social workers, element ta' mentoring, element ta' chaplaincy li jkun ta' gwida wkoll. Kien hemm studji ġifieri fejn bħal Belgium pereżempju fejn kien hawn dawn iċ-chaplains, bħaw nsejħulhom chaplains, reliġjużi mhumiex, sewwa, li tant kienu ta' gwida waqt dan il-proċess illi ġieli pazjent biddel anka femtu. Ma jibqax sejjer u jerġa' imur l-isma' inkompli kura paljattiva. So, it's a whole process. Sewa, mela, sister, merba fil-KAΖIN. Grazzi. James semma l-ispeċ ta' użgur li jeżistu il-perikli. Però għandu jkun hemm serje ta' safeguards robusti u serji. Kemm inti konfidenti li bħala pajjiż il-livell ta' responsabilta qiegħed fil-livell li għandu bżonn biex ikollna dawn it-tip ta' safeguards? Tinkwetani ħafna u meta nara f'pajjiżi oħra x'ġara. Ġifieri jekk ma ġarax fil-pajjiżi kollha fejn daħlet l-ewtanazja ma ġara f'numru ta' pajjiżi mhux ħażin illi l-kriterji li bdejna bihom fil-bidu il-safeguards li nbdew fil-bidu kien hemm slippery slope effect illi bdejna ndaħlu kriterji oħra. U tifhem għaliex għax jiena jiġifieri min intint biex tgħidli illi jekk fadalli biss 6 xhur ħajja qed imbagħti ħafna. U jien illi nimbati per eżempju b'disorder li toħloq li ħafna dbatija m'għandix dritt allura bħal ieħor li fadollu 6 xhur ħajja. Tifhimha ġifieri Fil-Kanada hekk ġara fil-fatt. Bir-riċerka li għamilt fil-Kanada hekk ġara li bdew bl-istess parametri li qed nipproponu aħna u mbagħad kien hemm xi ħadd. Mhux fil-Kanada biss, jiġifieri insibt billi Kanada, Netherlands, Belgium, Switzerland dawn isibt jien. Illi dejjem daħlu iktar.
f'pajjiż minnhom insejt li mu, jiġifieri saġġiet anke għal tfal underage bil-konsent tal-ġenituri li jistgħu jażlu li jmutu. Inkwetanti ħafna, apparti l-fatt li meta din ngħidu li jrid ikollok il-kapaċità li tagħżel. Allura min m'għandux il-kapaċità li jażel, m'għandux dinjità? Għax aħna din ngħidu li d-dinjità equals illi jkollok il-kapaċità li tagħżel illi intik l-option jiena. Allura min minħabba problemi ta' diżabilità mentali, allura dawn m'għandhomx dinjità. U għalhekk naqbel mat-tabib li d-dinjità tal-persuna hija il-lem mir-reliġjon li nħadnu, hemm dinjità u hemm moralità fejn tidħol id-dinjità umana li hija beyond reliġjon, li hija ta' kull bniedem. Jiena għandi dubji serji kemm l-għonet taqas mal-kriterji li hemm bħalissa parti, per eżempju, l-problema ta' 6 xhur. Ġifieri kemm nies naf jien f'ħajti stess li missew miegħi illi t-tabib qallhom xarej, 3 xhur u jgħixu sentej. Jiena l-mamma tiegħi stess, per eżempju, kienet qed tmut, għamlet 3 xhur l-ITU, illum għandha 8 years, dan kien meta kellha 40. Ġifieri, u hemm riċerka li turi illi meta joħroġ dat tip di prognosis, ikun hemm ħafna minn dat tip ta' ma ngħidhom żbalji, tabib jagħtik idea. Ma nistax ngħidlu żball meta tabib alla biex ikun jaf eżatt meta ħatmut. Għax nemmen falla, imma nemmen li l-ħajja ma ġitx minni, ġiet. Ħalli staqsi naqra l-Deborah dwar dal-kliadi kif għadt inti. Qed tagħmel punt loġiku, kważi, tajt isma' kif wasaltu għal-jom daw il-parametri ta' 6 xhur u mar terminali. Xi ħadd li forsi għandu marda kronika li vera tkiddu, li vera jibbati, f'dak il-każ jista' jħoss kważi li qed niddiskriminaw kontri, li lilu ma nturux dan id-dritt. Kif irrikonċiljajtuhom daw iż-żewġ realtajiet? L-ewwel nett nixtieq ngħid illi minn nies illi diġà daħlu dak il-ħsibiet tagħhom fil-konsultazzjoni li qed issir li kien hemm il-fuq minn 100 s'issa xi 111 sakemm ġejt hawnhekk. Waħda mill-ikbar concerns hija fil-faddi ta' 6 xhur. It is very telling. U n-nies iħossu li hija restrittiva żejjed. Jiġifieri naħseb di ta' 6 xhur hija waħda mill-iktar affarijiet li ser tkun diskussa waqt dan il-proċess ta' konsultazzjoni. Issa, kull min jagħmel leġiżlazzjoni jew jipproponi leġiżlazzjoni x'imkien irid jaqta' parametru, ġifieri irid ikun hemm deċiżjoni politika primarjament u din id-deċiżjoni politika aħna nħarsu lejn pajjiżi barranin x'qed jagħmlu, lejn jekk hemmx xi affarijiet legali li wieħed irid iħares lejhom, jekk hemmx affarijiet mediċi, issa primarjament it's a decision li hija politika li tista' tinbidel għax dan huwa up for discussion, jiġifieri anki data 6 xhur is up for discussion. U fil-fatt inbidlet, fil-Kanada per eżempju, inbidlet bdiet bħala bit-termini pjuttost simili għal daw li qed jiġu proposti f'daw il-konsultazzjonijiet, però mbagħad kien hemm xi ħadd li kellu marda jew kundizzjoni kronika u ħarket l-istat di, għaltilhom isma' dawn intom qed tiddiskriminaw kontrina. Rebħet u issa nbidlet biex tiftaħ għal kundizzjonijiet kroniċi. Jiena ma nix ngħid li tibda b'mod aħna għadna fi proċess ta' konsultazzjoni, ġifieri waqt il-konsultazzjoni wkoll jista' jkun li l-gvern jiddeċidi isma' il-nies qegħdin jgħidu li 6 xhur huma ftit wisq. Jew illi għal dawn it-tip ta' mart din hija ftit wisq. U allura meta jkun qed jikkonsidra l-liġi jista' jkun li jikkonsidra parametri differenti. What I'm saying is illi għadna fi proċess ta' konsultazzjoni. U din huwa importanti li niftakruh għad-dokument sħiħ. Issa, pajjiżi barranin jieħdu dan qisu the 6-month mark u allura wieħed issuġġerixxa dan is-6-month period. Hemm ukoll l-idea li inti meta qed tgħid li xi ħadd trid ikun terminali, għandha terminu il-kelma terminali u allura trid tagħti ammont ta' żmien. U allura dik id-deċiżjoni ta' żmien u mhux miftuħa tiġi mill-fatt li inti qed tgħid li trid tkun b'marda terminali. Allura wieħed iħares anki f'dak it-terminu mediku. Issa, meta inti qed tħares lejn il-mediċina,
jiena mediku minix, imma ovvjament ma' tobba tkellimna wkoll. Iktar faċli illi wieħed għalkemm mhuwiex u naqbel ma' sister u ma' tabib illi mhuwiex prediction preċiż da, imma huwa aktar faċli li wieħed jgħid għandek ċirka 6 xhur xtejx milli jgħidlek għandek ċirka sena u nofs xtejx. U allura t-terminu ta' 6 xhur f'dak l-ambitu huwa daqsxejn iktar predictable. Però iva, wieħed it is a concern, jiġifieri li wieħed irid jisma' lin-nies fuq u inkluż li t-tobba wkoll illi ħarġu t-tobba jgħidu. Il-kategorija tiġi wiesa wisq. Palma tiġi fil-Kanada hemm dan it-tħassib issa bil-mejd illi issa tikkonsidraw anke li għandhom pereżempju depression, pereżempju li jistgħu japplikaw. Ma tinkwitax li qed inbexqu l-bieb bħala affarijiet daqsxejn perikolużi. Il-bieb, għax inti l-idea x'inhi? L-idea ta' żminija di li qed ngħidlek jiena x'taħbad ma' affarijiet legali, mediċi, ta' policies, ta' gvern. Però l-idea hi li min ikun qed ibati ma tħallihx ibati meta hu jixtieq ma jbatix iktar u jtem ħajtu. Ma jekk il-kategorija tkun tinkludi affarijiet bħal depression u affarijiet. Li s-soċjetà llum fehemet kif tista' tgħin. Naf ħafna nies illi kellhom depression u f'dak il-punt ħasbu li qatt ma ħajħorġu minnha, u llum il-ġurnata u ma fost iktar nies feliċi, ma tinkwitax li tingħata din l-option. Iva, ninkwieta. U meta inti tagħti żmien bħal 6 xhur pereżempju, inti tkun qed ukoll twieżen l-idea ta' min jixtieq l-ewtanasja u l-idea ta' min qed jgħid din m'għandix issir. U allura tiftħux ħafna. U allura inti tagħti żmien biex tqarreb dawk iż-żewġ pożizzjonijiet għax inti fil-pajjiż ikollok mit-tnejn. U għalhekk tagħti dan il-perjodu. Rigward is-saħħa mentali, meta konna qegħdin niddiskutu, din kienet ukoll ovvjament għandi aġenda, ma tistax ma tiddiskutijiex f'dan l-ambitu, u infatti fil-white paper hemm nizzel espressament illi jekk inti tkun tbati minn mart mentali, dak il-mart mentali waħdu m'għandux jiġi meqjus bħala mart terminali. Il-mistoqsija hija iktar marbuta, ħanda wara naqra lilek, il-mistoqsija li qed nipprova nindirizza hija li pereżempju fil-Kanada fejn il-mejd jidher li ila insomma qabel tippreċedi 2019 bdiet bil-parametri tagħna fil-2027 ħaj jikkunsidraw ħaj tinfetaħ konsultazzjoni oħra biex naraw biex jaraw jekk inkludux il-liġi ġa miktuba, il-liġi ġa aċċettata, però għadhom ma approvawix u ħaj approvawha b'data fit-2027 sakemm ma jkunx hemm reżistenza tal-Kanadiżi. Il-problema għadaw, kif mela l-iktar ħaġa importanti, kif inti għandek l-assolut mela il-qtil huwa ħażin. U tneħħi l-assolut u tmur relattiv. Ir-relattiv jinbidel b'deċiżjoni tal-qorti, deċiżjoni ta' maġġoranza tan-nies, deċiżjoni tal-politiċi, u inti tkun xi ħaġa li fil-bidu tagħha tinbih bħala xi ħaġa tajba, la inti jkollha xi ħaġa ħażina fiċ-ċentru tagħha, eventwalment dejjem tmur is-slippery slope li qalet is-sister għall-ar. L-abort. L-analogija kważi perfetta. L-Irlanda daħlu l-abort għax kien hemm każ ta' mara li dina kienet ġieha l-ilma u kien hemm riskju ta' infezzjoni faċli tikkura. F'dal każ għal diversi raġunijiet il-kura ma kienx forsi perfetta u dina kellha infection u mietet. Daħlu l-abort. Minn dak iż-żmien sa meta kellna diskussjoni Malta fuq l-abort, kienu saru iktar minn 20,000. Li mbagħad tiġi abort, jien qiegħda l-università, jiena mort mal-boyfriend u għax forsi attenta, forsi kont inkun noqgħod iktar attenta jekk jiena kien hemm il-liġi kontra l-abort, ma naf li hemm l-abort u dana n-nies għall-konvenjenza biex ma jitilfux 6 xhur jew 3 xhur tal-università jiddeċiedu li jagħmlu l-abort. Ġifieri fil-pajjiżi kollha fejn daħlet illum f'diversi pajjiżi fil-ponent,
Il-abort huwa sal-moment tal-ħlas. Mela, għaliex qed titkellem fuq l-abort, għax qed tinġib l-analogija. Mela, ħanġiblek iżjed eżempji. Politiku li jseħ, però nixtieq li tajli iktar dwar l-slippery slope. Mela, ara l-eżempju. Dwar l-eutanazja. Ara l-eżempju kif ikompli. Il-Kanada semmejta inti. Mela l-Kanada saret investigazzjoni, sabu li saru eutanazja għaliex persuna ma kellix fejtejx, ma kellix kondizzjoni tajxin fid-dar tal-kwalità li xtaqet, għal faqar ekonomiku, problemi ekonomiċi, kien hemm min għażel l-eutanazja għax ħass li qed ikun ta' pis fuq il-familja, kien hemm każijiet tal-eutanazja għal depressjoni. Kif tibda inti, met inti għandek jew il-qorti tista' tbiddel il-liġi bħal każ l-issemma, met inti m'għandekx l-assolut, il-qtil huwa ħażin, inti tiftaħ il-kol, mela ma ninsewx. Sekonda waħda, James, smajtu jagħti daw l-eżempji ta' nies li huma homeless, nies li huma depressi, nies li għal raġunijiet vari eleġġew illi jażlu l-eutanazja. Inti u tisimaw, dawn affarijiet li jinkwetawk jew affarijiet li tajt, ifhem, il-ħajja tal-persuna, il-persuna jaf minn xi xaddej u jgħidik l-għażla tiegħu hija l-għażla tiegħu. Jinkwetawni ovvjament għax huma iktar estremi dawn il-każijiet li tinsemmu u qatt m'għandhom ikunu. Ġifieri, meta qed nara lejn dik li ħad tkun possibilment il-leġislazzjoni ta' Malta, nispera li jkun hemm ħafna iktar mod illi kulħadd jibqa' flimkien. Mux għarrasna, ġviri, nifhem il-punti għawet jgħid ismax, meta jkun hemm il-gvern, meta jkun hemm il-politikanti. Għaliex għandhom jaħdmu waħedhom. Meta Malta għandna l-benefiċċju li aħna żgħar u għedin iktar nitma' xulxin. Ġviri, l-Knisja għandha tibqa' involuta iva, l-umanisti għal-mod tal-kemm għandhom jibqa' involuti iva, u nies oħrajn li għandhom kollhom vuċi fiha di iva, u d-deċiżjoni jibqgħu jittieħdu dejjem hekk. Kważi l-ewwel ħaġa ta' din minn rasi tgħid istra xaġa bħal di għandha jkollu pjan ta' ċertu lonġittività meta qed nagħmlu leġislazzjoni bħal di, illi mbagħad pereżempju kull gvern ikollu jirrispetta anke wara. Xi ħaġa naħseb Malta ma tantx narawha din ħaġa li jkunu neqgħu pjan fit-tul pereżempju. Fit-tul li jaqblu żewġ partiti dwar u strateġija nazzjonali iktar milli partiġjana. Fuq xi ħaġa daqshekk importanti, sensittiva li ġaqbilna fuq hawnhekk li hija xi ħaġa tant sensittiva bħala topic. Mela, James, grazzi ħafna. Qabel ma ngħaddu għall-ewwel break, ħanduru issa għal-KAΖIN biex titfaw il-vot tagħkom. Infakkarkom il-lejla qegħdin nistaqsu f'Malta għandha tiddaħħal l-Ewtanazja volontarja assistita. Narakom wara l-break. Experience SLV, German-designed lighting where style meets function. Illuminate your space with SLV, exclusively showcased at ESS in Imrihel. My success? Impossible without their support. They turned my passion into reality. And stood by us every step of the way. For your bigger dreams. APS Bank, values you can bank on. Il-KAΖIN jista' jkun ħafna affarijiet. Il-KAZIN jista' jkun ħafna affarijiet. Meta lura fil-KAZIN, meta l-KAZIN ġie mistoqsi f'Malta għandha tiddaħħal l-Ewtanazja volontarja assistita, il-KAZIN wieġeb hekk 59% qalu iva, tnaqqis xkejken ta' 6%, 18% qalu le, żieda żgħira ta' 3%, filwaqt li għadhom qed jaħsbuha huma 23% għadhom qed jaħsbuha. Għandna magħna issa l-ewwel KAZINist, is-senjur jismu? Peter Muscat, inti kont wieħed minn nies li kont ikkonsultat biex dan id-dokument jiġi mfassal naqblu? Iva. Mela, għandek kumment dwar dak li smajt sa issa, Peter? Jiena smajt li kulħadd jitkellem u nifhem ir-raġun
li kulħadd ta' huma kollha raġunijiet validi. Ġifieri minix qed ngħid xi ħadd tkellem aħjar minn ħadd ieħor. Fil-fatt kulħadd esprima ruħu sewwa u naqbel ma' kull individwu li tkellem. Dik l-ewwel, dak huwa l-ewwel premess tiegħi, imma naqbel ma' kull individwu li tkellem fil-pożizzjoni li jieħu hu. Qed tifhem? Per eżempju, naqbel ma' dak li qal Dr. Soler, sewwa ħafna, però jiena li kont tallim tiegħu. Partikolarment li sib qbil ma' Dr. Soler. Li qiegħed jgħid il-qtil. Right? Ġifieri il-premess huwa il-qtil. Verament, l-Ewtanazja ħatkun qtil illi persuna qiegħda titlob. Ġifieri persuna marida, persuna li m'hemmx tama ta' fejqan jew emoljerament fis-saħħa tagħha, illi l-unika soluzzjoni tagħha u l-unika triq hija l-mewt u din il-persuna qiegħda titlob biex tmut qabel ma tasal għal ċerta sofferenza. Meta tgħid li se nimminaw il-valur universali jew assolut tal-ħajja, hemmhekk taqbel miegħu? Hemmhekk ma naqbilx. Għax hawnhekk qed naraw nies illi qed jieħdu deċiżjoni għaqlija waslu f'punt ta' ħajjithom illi jafu li hemm kura paljattiva u nispera illi l-kura paljattiva tkompli titjib hawn Malta fil-fatina kont wieħed mill-fundaturi tal-kura paljattiva 35 sena ilu. Importanti ngħidu inti kont ko-fundatur tal-hospice. Wieħed mill-fundaturi tal-hospice movement, illi l-hospice movement issa b'raġun kollu ma jaqbilx ma dak li qiegħed ngħid. Għax jiena imxejt pass iktar il-qudiem mill-kura paljattiva, jiena qed ngħid li minkejja li aħna nistgħu nofru gold standard, anzi qiegħed ngħidu diamond standard ta' kura paljattiva. L-aqwa li jista' jkun hawn fost id-dinja nofru hawn Malta biex il-persuna tmut bid-dinjità imdawra bl-aqwa apparat mediku, l-aqwa kura medika, però fl-aħħar mill-aħħar ċerta tbatija ħajkun hemm. Minkejja il-mediċinali li nataw, is-saħħa. Nipotezizzaw dan li qed tajt inti. Fl-aħħar is-saħħa ħatmur u ħatmut. Ħadd ma jmut qiegħed bil-qiegħda iparla b'mod bl-ebda u ġieħu f'daqqa waħda jintafa' switch. Jiġifieri l-aħħar ftit ġimgħat, mhux biex ngħid l-aħħar ftit sigħat biss, meta tasal għall-aħħar hija kifra. Ħadd ma jista' jaħrab minnha din. Ikun hemm kura paljattiva tajba ħafna u inti hawnhekk ovvjament huwa suġġett fejn inti tallimna. Sewwa, jekk hemm kura paljattiva bħalma tajt inti diamond standard. L-uġieħ jista' jiġi għal biċċa l-kbira mitigat? Jista' jiġi, però jiena mhux hemm qed inħares li jista' jiġi l-uġieħ. Jiena qed inħares illi persuna għandha mnejn tażel illi ma tridix it-triq paljattiva. Anka jekk ħadd naqqas l-uġieħ. Anka jekk ħajajdulu isma' aħna ħanamlu kollox, inti m'intix sa tkun buġuħ, inti mhux se jkollok sofferenza. Għandu kollu dritt jażel. Xorta dik il-persuna sa tasal fi stat meta ħadd titlef il-kontroll fuq għan-nifisha, pereżempju ħajasal iż-żmien meta hi issa tkun tista' tqum u tmur it-toilet weħda, jew tikol weħda, jew tixrob weħda, ġifieri dan aħna bħala tobba rajna nies il-vera morda b'mart, pereżempju kanċer tal-istonku, pereżempju, meta l-istonku sar balla ta' kanċer, illi ma tista' ddaħħal xejn fih, u l-unika mezz li inti tista' tixrob jew tiekol huwa b'mod intravenus. Issa dik il-persuna, ħanispiċċa ngħid li għandi ngħid, dik il-persuna għandha mnejn tażel illi minkejja l-awnolenza statini jiena ma rridx ngħaddi minn dak, jiena ma rridx nitlef id-dinjità tiegħi illi jiena ikolli kontroll fuq ħajti, ħajasal żmien illi dik il-persuna ħatitilfu il-kontroll u għadda mnejn tażel li jiena ma rridx nasal f'dak l-istadju li jiena ħanitlef il-kontroll fuq ħajti u li jiena se jkolli iktar uġieħ jew sofferenza. Mela jiena nixtieq nieqaf. Jiena nixtieq l-empatija u l-kumpassjoni. Qed nitlobkom biex dan l-uġieħ, dan it-torment li jiena qiegħed fih tgħinuni iwaqfu. Fimtek, ħanuħu reazzjoni issa tan-nies li probabbli ma jaqblux miegħek, ħanifhem għalfejn ma jaqblux miegħek sewwa. U qed jgħid li l-kumpassjoni importanti.
Però nerġaw lura għal dak li forsi għat l-ewwel. Mela, l-ewwel net, is-suwiċidju m'hemm l-ebda pajjiż sa fejn naf jien li hemm liġi li ma tistax tagħmel suwiċidju. Jiġifieri jekk jiena nagħżel li tintemm ħajti, m'hemmx liġi li twaqqafni. Jekk tara bniedem li qed jiddeterjora qabel ma tasal hemmhekk, l-inferenza x'inhi li dak li jkun jekk irid imur jagħmel suwiċidju ma jdaħħalx l-istat fiha? Tiġà teżisti. Imma tiġà teżisti. L-istat, aħna qed nitkellmu fuq l-istat li se jdaħħal liġi biex iħalli tabib joqtol pazjent. Mela, l-ewwel net l-idea li persuna ma tistax tażel li tmut hija xi ħaġa estrema għax fl-aħħar mill-aħħar jekk persuna verament tixtieq tagħmel suwiċidju, hekk minix naqbel, għandna nagħmlu dak l-istint stess ħatamel dak kollu li tista' tagħmel inti. Li bażikament inti tipprova tgħin il-persuna biex tindirizza l-kawża li qed tibbutta lej is-suwiċidju biex ma tagħmelix. Però persuna tażel li tagħmel suwiċidju mhijiex illegali, jiġifieri maħniex indaħlu xi ħaġa li hemm bżonn biex għax inkella ma tistax tagħmel suwiċidju, però punt ieħor jien qed nitkellem fuq l-assolut u kif inti tneħħi l-assolut il-problema. U Dr. Muscat li nirrispetta ħafna kien jgħallimni. Għala l-stess, mela tiġi f'sitwazzjoni ma tistax tqum mis-sodda. Mela tiġà aħna morna lilin f'dan diskors stess, lilin minn jiena qiegħed f'sitwazzjoni ta' uġieħ insapportabbli għal isma' jien il-kwalità tal-ħajja tiegħi mhijiex tajba, jien xbajt. Jien irid immut, mela issa it-tabib lili itemm li ħajti. Tiġà imxejna pass ħafna l-qoddim minn ħanispiċċa l-aħħar punt. L-aħħar punt huwa l-idea li inti ma tistax tikkontrolla l-uġieħ. Ma ninsewx, waqt operazzjoni kirurġika inti ma tħoss xejn għax inti tkun anestetizzat kompletament meta tkun l-ITU u ħafna mill-funzjonijiet tal-organi tiegħek isiru mill-magni, inti tkun f'stat li inti ta' koma. Li inti bil-mediċini li tingħata titpoġġa f'dik il-pożizzjoni ta' koma. Ma tkun qed tħoss xejn. Jiġifieri is-saħħa tal-farmaceutika biex tikkontrolla l-uġieħ hija hemm ħafna possibiltajiet. Jiġifieri irridu nafsu fl-opinjoni tiegħi li aħna Ġan Karl. Iva. Mhux tnejjem ta' nies li jkunu f'agonija prolongata. Jiena kelli persuna viċina ta' ħafna tiegħi. Jiġifieri ma nafx kemm hawn nies deskrivew li xeni li huma li kellhom xi ħadd viċin tagħhom li għamel ewtanazja. Jiena kelli persuna viċina ħafna li jiena ngħidilha t-tieni missier tiegħi li għażel li mara l-ewtanazja kien f'sitwazzjoni u tabib kien f'sitwazzjoni fejn kellu problema neuroloġika progressiva li kienet se twassal għal-mewt fi żmien ftit ġranet u ma rridx jiġi fis-sitwazzjoni fejn jifga fil-bżieq tiegħu stess u għażel l-ewtanazja kienet f'pajjiż fejn l-ewtanazja teżisti. Kieku jien ħanidħol importanti għax jekk kieku talabni biex jiena nkun it-tabib li jiena b'dik ix-xewqa jiena nieħu azzjoni biex dak ma jiġrix, jien kont naċċerta ruħi li hu qatt ma jiġi f'sitwazzjoni fejn hu jkun konxju u jibda jifga. U hemm mod bil-farmaceutika u jiena għamilta Deborah tixtieq tesprimi ruħha fuq dan kollu li semat. Jekk joħbux ibqgħu hekk għax għandi xi mistoqsijiet oħrajn għalik ta'. Mela. L-ewwel nett qed jitkellem fuq dal-persuna illi qed jgħidilna kien tabib, għamel l-ewtanasja, ġifieri da persuna li għandu l-istess background mediku ta' tobba oħra. Li meta ġie għalih innifsu għax xi ħaġa tiegħu għażel illi jagħmilha di. Nista' nifhmu. Jien ma nistax nifhem il xi ħadd illi qed jgħid. Jiena il-Dr. Toller jekk ikun hawn il-liġi ħadd mhu ħajġelu juża. Ħadd. Fieri id-differenza kbira bejn il-pożizzjoni ta' Dr. Soller u l-pożizzjoni tiegħi illi b'dak li jrid u jien ma nistax nagħmel li rrid, imma b'dak li rrid jien u jista' jagħmel li jrid. No, diki, jiġifieri l-għażla sagrosanta li jiena nista' niddeċiedi u Dr. Soller tkellem ukoll qal aħna annimali differenti minn annimali oħrajn. Il-valur tal-ħajja tagħna huwa sagrosant, taf x'għandna differenti minn annimali oħrajn li aħna kapaċi niddeċiedu.
Mela l-valur kbir ta' din il-ħajja sabiħa li għandna hija l-valur li nistgħu nieħdu deċiżjoni. Xi ħaġa li din il-liġi qed tgħidlek, jien qed intik id-dritt li tagħżel u tieħodha d-deċiżjoni u qed jgħid imma inti li int annimal b'din id-decision making powers qed toħodulek il-valur kbir li qed intik il-ħajja tal-bniedem huwa li l-hemm li tkun kapaċi tagħmel deċiżjoni għax min ma jistax jagħmel deċiżjoni hawnhekk qed ngħidulu illi m'għandux valur. Fosthom ħafna tfal li anka saru adulti illi m'għandhomx il-ħila jiddeċidu waħedhom minħabba il-disorder li għandhom u jiddeċidu għalihom il-familjari tagħhom. Il-Dr. Muscat tkellem fuq meta tkun f'sitwazzjoni kifra ma tistax tqum tojlit waħdek pereżempju. Qed nifhmu fuq kemm sitwazzjoni qed nitkellmu mhux tal-aħħar 6 xhur. Ħafna nies jgħaddu minn sitwazzjonijiet fejn ma jistgħux jieħdu ħsieb tagħhom infushom allura x'qegħdin ngħidu. Mit-twelid. Jiġifieri fl-iktar mumenti vulnerabbli tal-persuna meta ma tistax tieħu ħsieb tagħha nfisha qed ngħidula u ma naqbilx miegħek jiddispjaċini dwar li ma taffettwa l-ħadd jekk int tieħu deċiżjoni għaliex meta tnieħdu d-deċiżjoni bħala pajjiż hemm social impact kbir fuq il-mod ta' kif naħsbu bħala pajjiż, qegħdin ngħidu li meta naslu f'sitwazzjoni bħal daw. Aħna ma nistgħux inkunu vulnerabbli u ħadd ieħor joħsibna l-iktar ħaġa li tagħmel il-bniedem il-fuq mill-awtonomija hija l-kompassjoni u s-solidarjetà li nuru ma' xulxin f'mumenti ta' vulnerabilità. Jekk ngħidu hekk, in-nies kollha li huma vulnerabbli fostna li għandna ħafna. Allura x'valur ta' ħajja għandhom dawn? Naħseb li għamil punti validi ħafna. Suċidju right. Naħseb li għamil punti validi ħafna. Jien mhux qed ngħid li you're right. Veronica. Mela, naħseb li għamilt punti validi ħafna, però mbagħad hemm min jistqar u smajtu ħafna dan il-punt illi l-empatija, l-ħnina, l-kompassjoni kif semmejta inti hija wkoll illi bniedem li qed jokrob u qed jgħidlek ma niflaħx iktar jekk jogħġbok ieqaf għandi bżonn tieqaf tgħinu biex itemm dak il-kalvarju. Li kieku m'għandniex mediċina li tista' tgħinu biex jibqa' jgħix flok toqtlu, għax hawn qed nitkellmu fuq til, ma nilbux, jiġifieri fis-soċjetà, it is the way you frame it. Hemm ħafna affarijiet li fil-passat kienu framed mod. Tiegħek ċans ħadd lefti, għax nixtieq insaqsi naqra l-Peter. Dwar il-mediċina, għax ovvjament, jien ovvjament dan mhux il-qasam tiegħi sewwa, però jiena nipprepara dan il-programm kif għattilkom kienet diffiċli ħafna, naħseb dak l-iktar programm qiebes illi qatt kelli nħejru għalih. Ħafna qalu li kemm tista' tkun kera l-aħħar ftit, però fl-istessin qed jingħad illi isma' inti meta tmur għall-operazzjoni pereżempju ma tħoss xejn. U mhux qed jirnexxi li f'moħħi nirrikonċilja dawn iż-żewġ realtajiet. Issa qed nittama li inti illi għandek karriera twila mal-ħospice tista' tejna naslu għal xi għarfien li jista' jagħmel aktar ċara dil-biċċa tax-xogħol. Il-problema hija hawn illi hemm nies illi lesti illi jagħtu il-kontroll ta' ħajjithom f'idejn ħaddieħor fosthom it-tobba, però hemm min ma jixtieqx illi jitlef il-kontroll fuq innifsu. Jiġifieri hemm min jagħżel illi jekk istawa biżejjed ma rridx ngħix iżjed u rrid intemm ħajti, vera hemm is-soluzzjoni li tagħmel suwiċidju. Però dak huwa mod fl-opinjoni tiegħi li jiena psikjatra u tgħidx kemm hent nies biex ma jagħmlux suwiċidju u tgħidx kemm ifiqu mill-marda tad-depressjoni, għal hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq marda tad-depressjoni, hawnhekk qed nitkellmu fuq kundizzjoni terminali, jiġifieri li żgur sa tmut biha fi ftit żmien, illi int ma tiflaħx iżjed għaliha u qiegħed tajt enough is enough. Jiena rajt nies illi qalu kif għajjejt nistenna kemm nixtieq Alla joħodni. U jaslu biex imutu minkejja il-kura kollha li għandna bil-mediċinali li għandna, illi xorta ikunu muġuwajn, illi xorta jitilfu id-dinjità għax ma jistgħux jitbaw lilhom infushom, ma jistgħux jinaħaslu, ma jistgħux jagħmlu l-bżonnijiet ta' kuljum. U hebbek qegħdin jitilfu il-kontroll.
U b'aċċa ħaddieħor jieħu kontroll ta' ħajjithom. Jiġifieri ikun hemm tobba, nurses. Hija din il-problema ċentrali l-kontroll li inti fl-aħħar tittafda. Parti minnu, jiġifieri hemm nies illi jażlu illi jixtiequ jtebbu ħajjithom għax taqseg biżejjed ma rridx ikun hemm interventi iżjed biex ħajti itawlu wili sal-aħħar minuta u mbagħad huma jiddeċidu meta jagħtuni iktar morfina jew mediċinali, jew jagħtuni id-drip, jew jwaqfuli id-drip, jew jwaqfuli l-ikel hemm min jgħid jien dak ma rridx ngħaddi. Taħseb li hija dejqa wisq il-kategorija Veronica għamlet dal-argument. Illi, isma, kif qed niddeċiedu illi huma biss dawk li għandhom marda terminali. Veronica minni? Sister. Sorry, kienu għet jirreferu għalli pala sister, ma konċ naf sister Veronica. Veronica għamlet dal-argument sewa, illi isma kif qed niddeċiedu illi min għandu mart terminali, għaw min għandu mart kroniku, illi ibati ta' kuljum u memx kura għalih, kif il-dawk qed ngħidulhom li intom ma tistgħux ikolkom din li inti qed issejjaħ ħniena, tissejjaħ kompassjoni. Sissa fit-termini li użajna kien mart terminali. Ma għalfej, forse mhux il-kelma eżatta, għalfej tiddiskriminaw ma' kategorija u mhux ma' oħra. Tkun parti bid-diskussjoni naħseb dawn in-nies li għandhom mart neurodeġenerattiv jistgħu jaslu biex jgħidu għaxina mhux qed tikkunsidrawni wkoll għadhom lejn jagħmlu l-oġġezzjonijiet. U inti x'taħseb? Jiena dejjem naħseb illi il-bniedem, alright, għandu ikollu iktar kontroll fuq ħajtu. Ma tajtix tweġiba diretta? Ma nistax nagħtik tweġiba diretta. Jekk għada pitada, ikun hemm xatt li jirrimarka ma din hija inkonsistenza diskriminatorja. Inti l-pożizzjoni tiegħek kieku jkollok tagħti parir. Xi tkun? Jiena għaddejt minn din l-esperjenza wkoll. Kelli membri tal-familja, ġifieri li mietu b'marda neurodeġenerattiva. Illi kienet fi żmien twil ilu. Illi din il-persuna, ġifieri kienet fiqh ta' sodda ma tista' ċaqlaq l-ebda muskolu ta' ġisimha ħlief għajnejha. U tsiti kienet bil-lembut, pal-lembut tal-petrolju, iddaħħallu il-lembut fħalqu u titfalu il-liquidized ikel, minestra, jotiġiċ, bil-izzoblu għor u għek, u titimaw. Dan li bedi għamil li sinjali bajnejh, ħares li l-salib, għax ta' tajċaq għajnejh, u jgħamil li sinjal illi minix sa' nilħek issir tabib. Da kien fi 77. All right? Dan kien nannuwi. U jiena meta rajtu f'dak l-istat, qed jagħmel li dan is-sinjal bajnejh, bdejt ngħid imma x'sofferenza għaddej minna. Nannuwi. Missieri kien jgħidli m'hemm xi ħaġa li nistgħu nagħtuh biex jieqaf. Tobba ma jagħmluhomx dal-affarijiet, nagħtuh xi injection ta' xi ħaġa biex jieqaf, meta ma jistax ikun. Kont għandi student. U allura din l-esperjenza. Din l-esperjenza, ġifieri, li affettwatni illi rajt lil nannuwi qed ibati dik is-sofferenza kbira sakemm fl-aħħar vega. U vega b'sessieħ għax il-moħħ baqa' jaħdem fil-marda li kellu, il-moħħ baqa' 100% ma kellu l-ebda demenċa xejn. Ħlief ġismu kollu. Issa dan jekk qed nifhmek sew il-pożizzjoni hija li jkun għandna l-ewtanazja deġenerattiva illi hija wkoll marda terminali illi fl-aħħar iva miet mewta kera ħafna. Fuq il-kumment tal-mam, inti x'taħseb illi l-kura paljattiva tagħna għal allura għandha bżonn titjieb u qabel ma nibdew nikkonsidraw l-ewtanazja. Jeħtieġ illi nibdew nitkellmu dwar il-kura paljattiva. Huma żewġ suġġetti totalment differenti minn xulxin. U mhux għax m'għandniex kura paljattiva tajba biżejjed mela nduru għall-ewtanazja. Le, jingħad anke jekk għandna il-kura paljattiva eċċellenti l-aqwa fost id-dinja, jekk persuna jixtieq li ma jidħolx għal dik it-triq, ma jidħolx dik it-triq, allura mhux assaġġ uġieħ
Imma hija l-awtonomija. Hija li jiena nista' nagħżel fuq ħajti. Hija eżatt, hija kollu, it's a whole package, mhux l-uġieħ biss, jista' jkun l-uġieħ mentali. Jekk ma jkollix uġieħ u jiena niddeċiedi li isma' jiena m'għandix uġieħ, qed jgħidu li mhux se jkolli uġieħ, imma nixtieq għax għandi l-awtonomija tiegħi, għandi l-libertà tiegħi. Wara li ma jkun hemm uġieħ meta persuna jkollha kanser. U warari li ma jkun hemm xi forma ta' uġieħ. Għażbla huwa kura paljattiva fid-dinja. Hawn min illi anka bil-kura illi żar jgħidlek qisu konkret qed inħossu fuqi, neħħuli li żar minn fuqi. Sejra ma rridx qed tidħol f'aspetti grafiċi, għax jiena biex qiegħtaw biex nippressjona, imma iva, jiena bħala tabib rajt nies qegħdin isofru, bħala tabib. Mhux qed ngħid biss bħala persuna jiġifieri bħal kulħadd ieħor. Għal-nom tiegħi tat-tim u naħseb tal-poplu Malti, grazzi tax-xogħol tiegħek f'dan il-qasam, naħseb mhux applaws ħaqqu dan ir-raġel. U x-xogħol li għamel mal-iktar nies vulnerabbli f'Malta. Għal darba grazzi tal-interventi għal Peter, grazzi minn qalbi. Xtaqt nirrispondi. Mela, le? Mela, fil-qasir, l-ewwel net nerġa' nsostni. Is-suwiċidju mhuwiex illegali. Imma mhux kulħadd jista' jagħmlu suwiċidju ja ħasra ġanka. Ma issa, qed niftħu. Mela ħanieħdu eżempju ieħor. L-eżempju ta' Stephen Hawking li dana kellu l-istess tip ta' problema li jitlef il-kontroll ta' ġismu għalulu li se jmut ta' 25 sena, jew dak iż-żmien ta' 25 sena, u baqa' jgħix sa' 75 u ta' wieħed mill-iktar kontributi importanti għall-iżvilupp tal-fizika teoretika. Probabbilment huwa l-iktar bniedem importanti fil-fizika teoretika tal-aħħar deċenni jekk mhux l-żminijiet kollha. Jiġifieri l-idea li inti tieħu każ wieħed fejn l-affarijiet ma ħadmux u tajt mela hemm l-eċċezzjoni mela r-regoli kollha hemm din l-eċċezzjoni mela nneħħu r-regoli kollha u hija problematika għax tispiċċa fil-ħażin li inti ma tkunx qed taħseb fih. L-eżempju huwa tal-Kanada li minħabba daw l-każijiet eċċezzjonali li għalu hemm id-dinjità tal-bniedem, issa mhux qed nitkellmu fuq l-ġieħ, qed nitkellmu fuq id-dinjità tal-bniedem. Bniedem li qed iħta sodda. Li ma jistax iqum, x'kwalità tal-ħajja għandu. Mela tittermina dik il-ħajja, dik is-soluzzjoni. Dan huwa perikolus immens. Ma ninsewx li l-Action T4, il-programm Ġermaniż tat-tletinijiet, beda eżatt hekk li hemm dawn in-nies li l-valur ta' ħajjithom li huma qegħdin f'sodda jew għandhom id-demenzja. Xejn volontarju fuq it-tifol. Le, għandek żball li kien hemm dejna kienet tinbih lil relatives ta' dawn in-nies li ma kellhomx il-kapaċità jiddeċidu għalihom infushom, kienu anzi jġibuhom ġoċ-ċentri l-tobba biex huma jipprattikaw l-Ewtanazja għax il-valur tal-ħajja tagħhom kienu iħta sodda b'dimensja qawwija. Bdiet hekk u mbagħad komplet għal prattikament l-anzjani kollha u dawk kollha li kollu kienu. Iva. Hija differenti ħafna minn dan relatives li taw il-kunsens tagħhom. Ġieli proposta ta' xejn mill-qed jgħid, xejn mill-qed hemmhekk tibda kif inti tmur mill-assolut. Ħanispiċċa. Min titmur mill-assolut, mill-valur assolut, da ma jistax isir għar-relattiv. Sekonda, ħajkolli nistaqsik mistoqsijiet fuq tliet affarijiet differenti. Waħda minnhom hija dil-ħaġa li irrepetejt ħafna drabi issa. Iva. Li hija is-suwiċidju mhuwiex illegali. L-inferenza x'inhi li n-nannu ta' Peter b'xi mod ħajqu minn fuq is-sodda u jagħmel is-suwiċidju iva jew le. It-nannu ta' Peter, ma nix nitkellem fuq il-każ partikolari, però nitkellmu f'każ eżatt l-istess. Persuna jgħidlek jiena. Ma jistax, parapleġiku da. Mela bajneħ għadda messaġġ. Jiġi biex tagħtih l-ikel, tagħmel messaġġ bajnek jien ma rridx iżjed ikel. U daw l-affarijiet ġraw li kien hemm min jgħidlek jiena naf xi ħadd mhux direttament nafu, però naf li xi ħadd bil-ġuħ. Dik hija li bażikament inti tieħu l-ilma, però ma tiqpax tieħu l-ebda kura
l-ebda kura jew l-ebda sostenn ieħor ħlif l-ilma biex inti tmut mewta naturali. Din jutuża din il-mewta, din jutuża ħafna. Ifimni, ma naqgħux għal. Mhux ma naqgħux inti qed tgħid għax anke waqt li kienet jitkellem dawn l-affarijiet rajnihom bajnejna ġol isptar. Li persuna li kienet f'sitwazzjoni fejn ma xtaqitx tkompli, inti twaqqaf kwalunkwe kura li hu ma jrid hekk hu ma jrid jiekol hija l-għażla. Mela ħalli qed wieġbed. Minflok tneħħilu l-martirju u jekk irid imut b'mewta b'dinjità, imut bil-kwiet, b'serenità, b'mod li huwa aċċettabbli għalih. Tgħidlu mur għamel suwiċidju. Jekk inti kapaċi. Is-soluzzjoni l-oħra jekk persuna ma tixtieqx li tħoss laqqas il-ġuħ, hemm diversi options fil-kura palliattiva. Tagħmilha li tississer l-ewtanazija bil-fors għax inkella m'hemmx alternattiva. Li mhux veru, jiena nista' nkun f'sitwazzjoni. Jien nista' nkun f'sitwazzjoni għax issa għamilt argument li jidħol fil-kura medika. Jiena nista' nkun f'sitwazzjoni qed jien ma rridx li kolli CPR, ġifier tieqaf qalbi ma jerġgħux jagħtuni xokkijiet biex terġa' tibda. Jien ma rridx li niekol, jiena rrid li jiena mmut u ma rridx nieħu iżjed kura, jiena nista' ningħata mediċini sedattivi biex jiena l-ġuħ ma nħoss u laqqas l-ġieħ. U laqqas il-nuqqas. Allura inti qed tgħid li l-unika soluzzjoni hija li tabib jagħti injection biex twaqqaf il-qalb. Qed ngħidlek li l-kura medika għandha diversi alternattivi li inti ma tridhomx biex iddaħħal din il-liġi. U hemmhekk ma naqblux. Iva, ma naqblux, imma jiena qed ngħidu jiena għandu jkolli dritt. L-ewwel net li ma naqbilx miegħek. 100%. It-tieni net li għandi dritt ma naqbilx miegħek, għandi dritt naqbel li jiena dawn l-affarijiet kollha mediċi tagħkom ma inkunx irridhom. U għandek is-suwiċidju. U għandek is-suwiċidju. Imma jekk jiena qed tgħidli inti iwa mur u għamel suwiċidju, hekk qed nagħmel jien se noqtol lili nnifsi, però qed ngħidlek tabib, ħu paċenzja, minflok iġġelni immur nagħmel att li ħajħallini mhux eżattament kif jien, ġentilment tini xi ħaġa biex jiena nkun nista' nagħmel dan is-suwiċidju b'mod dinjitus għalija. U inti qed tgħidli le, ma tistax, trid tmur tagħmel qatt ma biex noqgħod insemmi, it's not nice. U mhuwiex dinjitus, u mhuwiex uman, u mhuwiex b'kumpassjoni, bl-ebda mod. James, xtaq li iżid għal il-konverzazzjoni. Is-suwiċidju fin-nofs. Libna naqxej il-folja mhux ħażin, ġifieri nispera li min qed jismana hemm barra jifhem li għandu jkollu qalb u mhux iħalli il-konċett illi nagħmel suwiċidju bħala għażla bla dinjità. Ma nafħat li għamel suwiċidju u jkun qed jagħmel parade bih, imma ħafna drabi jien ukoll naħdem bħal Peter f'dan is-settur, sewa hemm ħafna xejn fiha meta ma jnexxilekx. Jiena nixtieq jekk wasalt f'dak l-istadju li hawnhekk kollha din naqblu, f'dak l-istadju m'għandekx għażla, hemm wasalt fl-istadju li ħadd tmut. Għandna kollha naqblu hawn. Issa hemmhekk għaliex mhux qed tini l-għażla illi mmut b'dinjità meta qed insemmu suwiċidju fin-nofs. Hemmhekk għandu jkolli d-dinjità meta wasal f'dak il-mument. Tijuli, imdawwar bi sħabi, imdawwar b'familti, imdawwar fil-post li rrid immut fih. Mhux bil-moħbi, sewa jew sofferenza, orajt, ikolli l-mediċina. Qed nagħmel suwiċidju. Le, kif jista' jkun hemm morali jew qlubija fiha din ħaġa. Mela, le. Jiena ma nistax nifhem kif tista' ssejjaħ kompassjoni li lil xi ħadd tgħinu jagħmel suwiċidju. U infakkar li f'Malta r-rati ta' suwiċidji qegħdin jikbru ħafna. U hemm jurini li s-soċjetà qed timrat. X'qed ngħidu s-soċjetà mbarra b'din dan li qed nipproponu issa. Għax orrajt ngħidu l-ewtanazja, ma intom stess qegħdin tgħidu li dan huwa suwiċidju ma mod ieħor. Suwiċidju mhux kif qegħdin qiegħed it-tabib, imma intik mediċina u tagħmel suwiċidju. Mela imma le, ma naqbilx
jiżdiedu qed tajt inti stess qed jiżdiedu. Imma ġifieri ħankomplu nżidu dik hija l-unika soluzzjoni. Ġurnata tajba li ta' tiżdied. Illum il-ġurnata l-eutanazja ma teżistix Jiena naqbel li bniedem għandu jmut imdawwar bl-imħabba. Hekk naqbel u naqbel. Naqbel li l-bniedem għandu bżonn ikun imdawwar bl-imħabba, imma dik l-imżgur. Pero, sister. Għax min jgħu l-suċidju ma jkunx għaddiqek. Ma tistax Sister, meta tajt li il-numru ta' suicidi edin jizdidu. Xed tipprova tispjegalna li il-valur tal-ħajja taħseb bħala valuta qiegħed jonqos dak huwa. U nixtieq illi nindirizza narġa' lill-psikjatra u forsi xi ħadd jista' jwieġeb. Jiġifieri meta qegħdin nitkellmu fuq nuqqas ta' kontroll fuq il-ħajja, l-psikjatra żgur li ra ħafna pazjenti illi minħabba mart mentali jitilfu l-kontroll fuq ħajjithom. Mela x'differenza ħanamlu bejn daw u bejn daw illi m'għandhomx kontroll fuq ħajjithom għax ma nistax nifhem l-argument. Inti tikwitaw din is-slippery slope li qed titkellem dwar sister. Jiena kif ma tantx qed nieħu il-punt tagħha imma. Il-punt tagħha jekk forsi nista' nagħmel sintesi ħanipprova fejn iżbalja għajli isma' Ġan offside. Qiegħed li qed tajt huwa illi mela jekk la darba il-mistoqsija hija dwar qed tirrivolvi dwar l-awtonomija u mhux neċessarjament dwar uġieħ fiżiku espliċu. Il-mument illi inti ikollok mart mentali li perturbak, tħoss li tlift kontroll ta' ħajtek, għalfejn lil dak il-persuna qed ngħidulu le, l-eutanazja mhux għalik. L-eutanazja huwa min għandu mart terminali. Biex huwa faċli ħafna li dak il-persuna jibda jgħidlek imma inti qed tiddiskrimina kontrija. Sorry, qed nagħmel dal-punt mhux għax irridu għalih, qed nagħmel dal-punt biex nifhmu kemm hu wiesa'. Kemm hu wiesa' dan il-potenzjal. Jiġifieri huwa wiesa' dal-parametru għalhekk irridu naħdmu flimkien, għalhekk irridu nibdew kif għandna forsi bil-handbrake imma ikollna perspettiva li isma' ħanaslu x'imkien fejn dan huwa sejf għal kulħadd. Jina, ma mmurx. Il-pożizzjoni tal-umanisti ġiri li nies pereżempju b'mart kroniku. U koll għandhom ikollhom aċċess mhux neċessarjament terminali. Ara, jiddependi. Jiddependi però anke mis-sitwazzjoni. Malta di għadha fil-bidu tagħha. Huwa ikun naħseb verament prematur li taqbad tiftaħ iktar f'daqqa. Però ma taħseb li l-hemm għandna mmorru. Il-white paper għandha soluzzjoni tal-għalda. Però l-hemmhekk taħseb li għandna mmorru. Għandna nkunu iktar miftuħin iva bħala umanisti. Kumment ta' żewġ sekondi. Il-white paper għandha soluzzjoni għalda. Għaliex minn barra illi il-white paper hija white paper fuq l-eutanasja. Hemm ukoll l-advance directives illi qegħdin fl-istess white paper illi inti meta tkun għandek persuna f'sensik tista' tieħu deċiżjoni tista' tagħmel advance directive illi jekk tkun f'pożizzjoni later on f'ħajtek illi taqa' within the parameters tal-eutanasja, ġifieri tittaqa' within those parameters, imma li taqa' within the parameters tal-eutanasja u inti biss ma jkollokx il-fakultajiet mentali, tista' tagħti advance directive illi dak iseħħ. L-argument mhux dak tiegħi. L-argument tiegħi hu li hemm ħafna nies illi jidħlu f'din il-kategorija ta' nies li jitilfu kontroll ta' ħajjithom, illi jkollhom bżonn min jaħsilhom, illi jkunu muġuwajn, mhux bil-fors fl-aħħar 6 xhur ta' ħajjithom. Illi jridu jkunu overating, illi jridu jkunu sani mentalment meta jieħdu deċiżjoni. Min inti biex tajtli. Sorry ta' ġifieri bir-rispett. Ħandu waħda għall-każinist. Ħandu waħda għall-każinist ta' xejn hawnhekk jistenna. Ovvjament, kulħadd jafu Sajan, merħba. Grazzi Ġon, insellimni. Fil-każin dejjem nogost naragaw. Għajdilna Sajan. Mela, l-sister nixtieq ngħidilha li Kristu kien jaf li ħajmutu xorta għażel dik it-triq. Jiġifieri m'għandux jaqsam il-moralità. Kulħadd għandu s-salib tiegħu xjerfa. Jiġifieri jekk jiena niddeċiedi li jekk ikolli marda terminali u irrid intemm ħajti, jien ħammur għal suwiċidju la mawx eutanazja. Issa jekk jien is-suwiċidju immur ħażin, ħanispiċċi iktar. Ma għaliex ma jistax ikun hemm l-eutanazja. Apparti minn hekk ukoll lit-tabib nixtieq ngħidlu lek jiena joħroġ li d-dimensja li jista' jkun għax nanti bid-dimensja mietet, ma nixtieqx nispiċċa hekk, ma nafx x'inhu jiġri. Nippreferi ma nkunx peace rabat tiegħi u intemm ħajti għax da għal xejn qed hemm just isek robot mingħajr ċip.
Mela, x'għandna nagħmlu għandna nipperswadu li għandu żball li tmut bid-dimenxja. Dak għandna ngħidulu lil Sajan. Kif inti tiftaħ il-bib fejn se twassal. Mela aħna smajna. Le ma x'għandna nagħmlu miegħu, x'għandna nagħmlu għandna nipperswaduh li għandu żball. Ir-risposta hija ċara. Mela Għanti għandek żewġ alternattivi. Jew tajt li l-valur tal-ħajja umana hija valur fiha nfisha. Jew inkella tajt li l-valur tal-ħajja umana hija kwalifikata. Mela inti ma tarax, jekk inti ma tismax, jekk inti għandek il-moħħ tiegħek bid-dimensja, il-fakultajiet naqsu, jekk inti ma tistax timxi, jekk inti pereżempju għandek spina bifida u inti paralizzata l-omrok, inti s-soluzzjoni li qed tiddi offrut minn dawn li qed proponu daw l-idejat u li inti tabibi tik injection biex joqtlok. Dan huwa eżattament il-periklu ta' dan it-tip ta' ħsieb. Jiena ngħidilha il-kultura tal-mewt. Met inti taċċetta li ħanerġa' fuq l-abort, għax l-eżempju huwa hu paċenzja, ma interrompejt il-ħadd jien hawnhekk, u ġejt interrompet tliet-erba' darbiet. Inti qed tieħu parti minn dil-konsultazzjoni u jien qed nagħtik il-feedback u inti qed tinterrompejni biex ma nagħtix il-feedback. Mela ħankomplu, jekk inti għandek l-abort li inti għandek, mela inti li ħajja umana tal-fetu jew tal-embrjon għandu valur biss jekk l-om laqqas il-missier, l-om ta' dik it-tarbija tagħtih il-valur. Mela aħna li aħna pro-life, aħna ngħidu l-valur tal-ħajja għandu valur fih innifsu. Il-valur li għadati l-analoġija issa l-istess, jien għantik parir, mela, l-istess l-analoġija ma' Karl nistgħu naqblu. Diġà fimtek, il-risposta hija inti se tingħata din naqbel magħha tal-Advance Directive, din il-kwalifika. Jiena nista' nagħti direttiva jew illum anke mingħajr il-liġi li t-tabib tiegħi. Jien kelli Advance Directives, nies li meta jmutu jien għandi istruzzjonijiet mhux se nitkellem fuqhom x'jiġri mill-katavru tagħhom. Jekk jiġu f'sitwazzjoni ta' dipendenza totali, jiena nista' nkun l-avukat tagħhom. Jiġifieri, jiena x'għandu jsiru ma jsirx. Mela tagħti Advance Directive, kif jiena niġi f'sitwazzjoni fejn jiena li d-dinjità tiegħi tonqos, jiena għandi niġi ittrattat b'mod li jiena dik nesperjenza mill-inqas possibbli li jkolli l-inqas kura. Per eżempju, li ma jqpawx ituni antibiotics jekk ikollu polmonitek, jiena ma neħux ma jtunix ikel, l-ilma le, li ma jtunix kura li jiena ttawwa l-ħajti jekk jiena nkun f'sitwazzjoni li d-dinja ta' tonqos. Dika naqbel magħha li jkun hemm advanza li jekk tiqaf qalbi, jiena it-tabib ma jerġax jistarti għali qalbi. Li jekk jien sitwazzjoni li ġi dipendenti fuq magna biex nieħu nnifs, jien ma nixtieqx nidħol l-ITU. Dawk huma kollha affarijiet li t-tobb għandhom jirrispettawhom. Però li inti mbagħad tiġi f'sitwazzjoni fejn tabib jagħti injection biex joqtlok, li l-abort li tabib jagħmel xi ħaġa mhux għall-kura biex toqtol it-tarbija, inti għandek dawk it-tnejn imorru kontra l-valur fundamentali. U għalhekk il-maġġoranza kbira tal-pajjiżi m'għandhomx din il-liġi. Mela, Sajan, għajdilna. Toqsu mill-moralità tal-bniedem li jrid item ħajtu. Hija xi ħaġa twisted. Hija xi ħaġa twisted daw għandhom il-kontroll, għandhom il-power u hija xi ħaġa twisted li ma tistax inti tem ħajtek qed tibqa' sofri sakemm ġismek iċedi. Letteralment sakemm ġismek iċedi. Però jiddispeċini tortura li tista' toħloq l-bniedem. Jekk jimparalizzatu ma nistax niċċaqla. X'tiswa l-ħajja? Ma tiswa xejn. Subajk lej tabib u tgħidlu inti daqs minn qed jittortura n-nies. Istess ħaġa tagħmlu, flok qed tagħmlu hekk qed tagħmlu b'mod pulit. Laqser rispondik għax inti li qed tgħid, ovvjament it-tortura. L-għan prinċipali tagħha għan wieħed hemm illi nġalek tbagħti. Eżattament. Ma tantx inkomdu, ma tantx min jittortura. Ma tantx mhix tortura ma kienet maqful fuq sodda ma tistax ġankarl qed jiddefendi qed nagħmlu apposta biex imweġġaw lin-nies. Imma bħalissa liġi mhux hemm xejn li qal Ġankarl li ġalek taħseb. Iwa le, ma dan irid jasal sal-aħħar. Ġifieri l-bniedem irid ikun sal-aħħar, irid ikun wasal biex imut. Fimt? Għalfej bniedem għandu jasal semmek sa dak il-punt li ma jistax jiċċaqla, ma jkunx mobbli biex tispiċċa. Għandek iċ-ċans li tgħidilhom baj, rabat tiegħek, jiġifieri.
Għandek ċans All right, Deborah. Il-verità li mhux u biss jikkonsidra tortura di ta' ħafna nies jikkonsidraw li fl-aħħar ta' ħajjithom meta ma jistgħu jagħmlu xejn dik għalihom hija tortura mhix qed ngħid jiena jew nasal sal-punt li ngħid it-tabib qed jittorturhom, imma għalihom hija tortura fil-verità. Ġifieri li jiena nkun f'pożizzjoni fej mhux ma nistax niekol biss jiena pereżempju bniedma li qattajt ħajti nieħu deċiżjonijiet, avukat, kont politiku, ġifieri il-fatt li jiena pereżempju jista' jitilqu lill-fakultajiet mentali għalija dik tortura anke naħseb fiha llum, naħseb ġifieri nista' ma nkunx naf dak iż-żmien imma għalija tortura, anke naħseb fiha biss, hija l-ikbar biża' tiegħi. Jiġifieri hemm affarijiet li aħna kollha inħossuhom differenti u għandna kull dritt inħossuhom differenti, però l-esperjenza personali ta' kull wieħed minna u anki tiegħu nirrispettha jekk iħossu hekk, għandna noħdu on consideration u choice għalhekk teżisti u jiena li toġobni f'din il-liġi jekk tasal li jkun hawn din il-liġi, mhux għax neċessarjament forsi rrid nużajjen għax jien min jiena f'dak iż-żmien niddeċiedi. Imma illi inti għandek l-għażla meta hija fuq ibiss, għax jiena pereżempju semma l-abort, jiena kontra l-abort, m'għandix din problema, jiena di se taffettwa lili biss. U ma naqbilx ma' sister illi qisu se naffettwa il-soċjetà kollha jekk jiena nagħmilha b'dan il-mod, daqskemm min jikkommetti suwiċidju. Li jiena sorpriża beyond għas nista' nitkellem li nisma' tabib għala miljon darba għamel suwiċidju fil-każ. This is not acceptable. L-ewtanas trompinix b'jekk jogħġbok. Tispiċċa u ħantik ċans. L-eutanasja illi kif qed tiġi proposta hija effettivament trid issir mill-persuna nnifisha blajnuna ta' tabib għax ma nkunx nifhem bħal min jiġi għand avukat ejni biex nagħmel dal-proċeduri għax ma nifhimx u ngħinu. Ejni biex nagħmel dan l-att li jtem ħajti b'mod dinjetuż, ejni please, ejni, għax jiena waħdi ma nafx nagħmlu, ara li kieku nkun tabib. Li kieku jien nkun tabib, nista' nagħmlu fuq in-nifsi mingħajr problema. Imma jien m'iniex tabib, għandi bżonn lajnuna biex nagħmilha, se nieħu il-mediċina jien, imma trittejni b'xi mod biex jiena ma nmurx nagħmilha b'mod illi inħoss li mhijiex dinjetuża għalija. Issa di tajba l kulħadd, irida kulħadd, min jasal fl-aħħar ta' ħajtu u kun qed jiġi torturat bil-mart li għandu, kulħadd se jagħżilha le. Imma jiena ma nħoss li għandna nkunu f'pożizzjoni fejn min dik is-sofferenza hija wisq għalih ma jistax jissopporti u ma jridx l-alternattivi li qed toffri x-xjenza llum, għax jiena għandi kull dritt ma rridhomx. Jiena nifhem illi forsi aċċettabbli għat-tabib illi xi ħadd jgħidlu t-tinix niekol, imma għattajt ħajti niekol u l-aħħar ħaġa l ħanejt żgur it-tunix ikel. Jiġifieri mhix aċċettabbli għalija, imma li xi ħadd b'dinjità itini mediċina u jiena ntemm ħajti jekk jiena insopportabbli iktar il-ħajja lija għax ma nirrispettax il-ħajja li kelli. Skur li nirrispetta l-ħajja. Għax ma nirrispettax il-argument li qed tagħmel is-sister xi tgħid? Fuq li argument? Li tmur li len mill-luġieħ, jisu qed isiru ħafna argumenti li jmorru li len mill-luġieħ imorru iktar lejn l-awtonomija, lejn id-dinjità, illi hemmhekk il-kategorija ta' nies li jaqgħu fiha dik huma vasti. Ġifieri l-Olanda anke kollok fibromialgia, rheumatoid arthritis. Dal-punt li qalet is-sister u meta tkun leġislatur, bħalissa m'għandniex leġislatur, imma qed nieħu ħsieb ma' oħrajn din il-white paper, diskussjoni at this point, inti trid tibbilanċja. Inti ma tistax għax xi ħadd jaħseb illi għandu jkollu dritt ta' awtonomija fuq kollox mela baħar kollox everything goes. Le, trid tkun b'daqsxejn ta' bilanċ. Tittaqta' linja x'imkien. Il-reputazzjoni tagħha taħseb li hija skorretta? Le ħanejdlek mhijiex skorretta jekk inti wieħed irid ikun ma jasal qatt ta' slippery slope għax tkellimna ħafna fuq slippery slope. L-uniku mezz kif int ma jkollok qatt slippery slope illi l-iktar mod miftuħ tagħmlu issa.
Jew ma tagħmlux. Jew ma tagħmlux. Jekk ma tagħmlux, għandek l-ikbar slippery slope li semmiha t-tabib għax is-suwiċidju jista' jsir. Mela inti dak li jiena qed nipprova nagħmel blajnuna ta' tabib, jiena diġà nista' nagħmlu, mela li inti ma jidħolx totali, dak diġà mhux possibbli. Mela parti minnu diġà possibbli, mela biex ma tasalx slippery slope trid tgħid kollox huwa acceptable. Aħna qegħdin ngħidu le. Irid ikun hemm salvagwardji. Għal-pawża, però ħantik l-aħħar 15 sekonda biex jinħoloq kompromessu. Jien rajt rabat tiegħi jmutu bid-demenzja u bil-kanser u mhix pjaċevoli la fuq rabat tagħhom u waqqas fuq ħadd. Ġifieri kieku jien jiġri li hekk nażel li nieħu l-eutanazja, ma rridx inkun peace għal ħadd ieħor na kollox. Thank you. Mela, narakom wara l-pawza pubbliċitarja għall-aħħar parti fej għandna iżjed mistoqsijiet minn għand iżjed każinisti. Narakom wara l-break. Il-każini se jkun ħafna affarijiet. Take care and nourish your body with pure, ethical, organic vitamins and supplements. Browns, empowering wellness by prioritizing your health. Il-każini se jkun ħafna affarijiet. Merħba lura fil-każin, issa l-każin Slibis. Inti jismek? Matthew mill-Partit Momentum. Jiena l-mistoqsija tiegħi hija rigward il-perjodu ta' diskussjoni. Fi New Zealand il-diskussjoni u l-konsultazzjoni għamlet iktar minn 16-il xahar li mbagħad konsegwament marret tal-referendum u ġiet deċiża mill-poplu b'referendum. Fi Spanja id-diskussjoni wkoll ħadet iktar minn sena. U ġo l-Portugal 3 snin u fir-Renju Unit infatti għadha għaddejja. U allura l-mistoqsija tiegħi jekk taħsbux li dal-perjodu qasir għal-diskussjoni u konsultazzjoni għal Malta. Biex tagħmilha ċara kemm hu twil il-perjodu? Bħalissa jgħat 2-3. Mela, Deborah, se għalik di? Jiena għalija il-perjodu ta' diskussjoni fuq il-liġi partikolari, fuq din il-white paper partikolari huwa xarejn normali għal-liġijiet Maltin illi kollhom xarejn ta' diskussjoni. Però jiena konvinta illi d-diskussjoni se tibqa' għaddejja f'dal-pajjiż u mhux se jkun hemm deċiżjoni mill-lum għal għada, jiġifieri anything will be taken on board. Pretty sure about that. So, biex nifmu Min dan il-punt li nedejtu dan il-dokument, sa' kemm ikollna abbozz? Kemm ikun ġeneralment dak il-perjodu? Le, mhux dejjem l-istess, jiġifieri il-gvern l-ewwel nett fil-manifest elettorali, il-weda fil-manifest elettorali kienet illi jkun hemm diskussjoni f'din il-leġislatura, mhux liġi f'din il-leġislatura, id-diskussjoni u għalhekk ħejjejna l-white paper biex nibdew id-diskussjoni. Min din id-diskussjoni se naraw x'qalu n-nies, x'qal il-poplu għax hija diskussjoni li di m'hemmx jiġifieri liġi diġà lesta moħħmija m'hemmx. Jiġifieri qatt trid tinkiteb di wara li naraw il-poplu kif ħajreaġixxi. Il-poplu jista' jirreaġixxi b'mod negattiv tant illi nindunaw li l-poplu ma jridix u forsi ma ssirx. Jista' jkun qed jirreaġixxi bħalma jidher li qed jirreaġixxi b'mod pożittiv. U l-poplu qed jgħid din hija restrittiva wisq minn dak illi sissa daħal bħala. Meta tgħid xi ħaġa bħalik, min fejn tiġbor għad-dejta kif qed tasalli dik il-konklużjoni? Mela, ovvjament la jiena parti mill-kumitat li qed jieħu ħsieb il-white paper, il-Ministeru diħlin l-answers tan-nies għal din il-konsultazzjoni li ovvjament wieħed ikun jista' jarahom. Ċiri sissa hemm sa qabel ma ġejta hekk iċċekkjajt u hemm 111 il-entry.
U jekk wieħed irid illi ħafna minnhom il-bażiku tagħhom l-iktar u hemm negattività mhix qed ngħid li le. Imma the basis tal-iktar l-ikbar concern hija 6 months. Għax hija qasira. Jekk wieħed irid isemma l-opinjoni tiegħu dwar din il-ħaġa. Jidħol fis-sit tal-konsultazzjonijiet pubbliċi tal-gvern u jista' liberalment jagħti l-kontribut tiegħu li nħeġġeġ in-nies li actually jagħmlu għandhom sa 2 ta' Lulju. Sewa, Met? Mistoqsija oħra, kif ħajġi stabbilit il-perjodu ta' ħabs għan-nies li jagħmlu pressjoni fuq il-pazjenti li jkunu jtieħdu l-kura paljattiva? Mela, l-ewwel net affarijiet bħal mhux biss kif se jiġi stabbilit il-perjodu, imma again, di xi ħaġa bħal di inti fil-white paper ikollok il-policy il-gvern x'jaħseb li jista. L-iktar ħaġa importanti f'din kollha mhijiex illi ikun hemm il-ħabs jew il-qraba jew imma il-fatt illi m'għandix ikun hemm pressjoni. Il-fatt li m'għandux ikun hemm pressjoni minn xi ħadd biex jagħmel l-Ewtanazja hija l-pern ta' dik is-section. Il-poplu se jiddeċiedi issa jekk dik u mill-entries li jkunu deħlin, jekk dik hija xi ħaġa tajba mhux aċċettabbli hemm min qed jgħidil nisma', imma dik kif se ssir ovvjament meta jkun hemm il-liġi at white paper stage ma jkunx hemm dettal daqshekk, ikun hemm policy. Imma mbagħad meta jkun hemm il-liġi miktuba terġa' toħroġ għal konsultazzjoni dik il-liġi propja ġifieri din nitty-gritty of it għad ikun irid jiġi ovvjament diskuss. All right, grazie Matthew. Mela, il-mistoqsija li jmiss ġejja minn Kristjan, għajdilna naqam. Mela, jina nixtieq insaqsi fuq il-pressjoni. Qed naqblu kollha. Li m'għandux ikun hemm pressjoni biex dak li jkun jiddeċidi li jagħmel l-Ewtanazja. Imma naħseb li bil-kontra m'għandniex biżejjed forsi maħniex konxi biżejjed tagħha. X'jiġri jew kif naħarsu lejha jekk għandek familjari li kważi nista' ngħid forsi jkun hemm element egoist ukoll li għadhom mhux lesti forsi li iħallu dak li jkun imur biex ngħidlek u jagħmlu pressjoni biex dak li jkun irid iżommuh magħhom qishom. Ma tarawx li dik ukoll tista' tkun ħażina u di tapplika wkoll jekk għandek pereżempju chaplain inidu għandek il-qassis li ġie jżurek, kif ħadd ir-rol tal-qassis jista' jkun li ħajprova ħajrek jew jipprova jikkonvinċik biex ma tagħmilix, jiddiswadik biex ma tagħmilix, x'taħsbu fuq għadix? Tmur bil-kontra wkoll, pressjoni wkoll di. Mela, ħasaqsi lilek Karl li kollok pereżempju l-familjari li jippruvaw jipperswaduk biex tkompli tgħix minkejja li inti qiegħed f'agonija kbira. Dik tara żbaljata? Li inti persuna tkun f'agonija u ma tistax tikkura, again, huwa każ eċċezzjonali. Mela, tkellimna l-ewwel li hemm il-possibiltajiet kollha li taffi jew tikkontrolla l-uġieħ. U li inti tassumi li dawn ma jeżistux u li l-unika soluzzjoni hija li tittermina l-ħajja mhijiex inti tiġab, it's a framing problem li inti qed tgħid isma' injora l-affarijiet l-oħrajn kollha u mmorru biss għal din is-soluzzjoni biss. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar il-relatives għandhom ir-rwol tagħhom. Se jkun hemm min jgħidlek pereżempju kelli każ personali, nitkellmu fuq każ personali ta' persuna viċina ħafna tiegħi li dejjem kienet persuna li tixtieq tuħossib b'saħħitha li tmur għand it-tabib li tittgħix tuħu l-mediċini biex tikkontrolla l-mard biex ma tmutx żgħira, però mbagħad ġiet f'pożizzjoni li jiena jgħid, meta nisma' dik il-kelma u jien mbagħad niġi issa mhux bħala tabib, bħala persuna li tiġi mill-persuna, jiena hemm ngħid mela m'għandhomx isiru bl-ebda affarijiet straordinarji biex ittawwal il-ħajja. Mela nerġa' nġib l-argument li jekk inti persuna ma tridx iżjed kura, dik assolutament għandha tiġi rispettata. Però, ovvjament, se jkun hemm min u narawha fil-familji tagħna, se jkun hemm min li il-papa jew il-mama irridu għatejx għal dejjem għalkemm mhux possibbli, allura jgħidulek isma' le hu iktar kura, prova. U se jkun hemm min jgħidlek iva, jirrispetta dik ix-xewqa u jgħidlek isma' iva.
jaqbel mat-tabib, mbagħad ikun hemm id-diskussjoni ħafna drabi fil-każ personali tiegħek ġara li tabib jitkellem ma' nies li huma relatati mal-persuna u jaslu għal deċiżjoni. Jiena naqbel mal-Advance Directive, l-idea li jiena ngħid jiena pereżempju jekk niġi sitwazzjoni fejn jiena għandi ċertu età għandi ċertu mart, jiena ma rridx ikolli jekk taqaf qalbi ma rridx jerġgħu jistartjaw ili. Jiena niġi sitwazzjoni fejn jiena. Taħseb li hemm akkompanjament biżejjed anke f'dal proċess. Inna fiġu aħna semmejna l-element biex ngħidu spirituali. Naħseb huwa kruċjali f'dal momenti dak li jkun terġa' tgħinu possibilment isib skop u jsib raġuni għax jibqa' jgħix, ġifieri kruċjali. Però nibża li qatt m'hemmx multi-faith chaplaincy team biżejjed. Issa dejjem nafx forsi xi ħadd jista' xi kummenta fuqha li anke jieħu ħsieb nies li pereżempju ma jemmnux. Ma naħsibx li s'issa qegħdin vera nipprovdu da servizz b'mod professjonali biżejjed li jħossib il-bżonijiet ta' kulħadd. U meta ma niprovduħx dak is-servizz, x'inhu l-impatt negattiv? Jiena nibża li ħajkollok nies li qed jagħmlu dal-proċess, qed jagħmlu dal-deċiżjonijiet kbar fl-aħħar ta' ħajjithom li m'għandhomx biżejjed dak is-sosten, dak l-akkompanjament neċessarju jista' jkun. Xi ħadd ħajeżel l-ewtanazja li forsi kieku tgħinu ftit jistaqsi, forsi ma jixtaqix vera fuq livell. Ipotezi differenti, fis-sens li jekk xi jiddeċidi li irrid jagħmel għadi l-ewtanazja, imma fl-istess ħin irid assis li jakkumpanjah. Hawnhekk ġejna f'dilema, għax il-assis jista' jagħmel dil-mixja mal-pazjent. Kombinazzjoni ma nsebx xi sentejn ilu il-Fakultà tat-Teoloġija ta' Malta ġifieri stiednu assis Belġjan li xogħlu dan bħala xogħol ġifieri mhux ġast għax assis li jakkumpanja n-nies il-Belġjum f'dawn id-deċiżjonijiet. Ġifieri jaħdem f'palliative care. U bil-kuxjenza tiegħu jgħid, isma' jiena xogħli għalkemm ma naqbilx magħha l-ewtanazja hija li nakkompanja n-nies. Kellu nies li ma dew il-proċess ma jridux, imma mbagħad tħassew li kien l-aħjar għalihom. U kellu nies bil-kontra. U għalija dik naħseb li xi ħaġa sabiħa ħafna li qed tikkompanja n-nies u qed tipprovdilhom l-għażla u qed tikbidhom ġieli pereżempju kellhom jirriżolvu problemi mal-familja. Per eżempju, dik kienet xi ħaġa li qed tinkwethom ħafna, ma kienx l-ixxju tal-uġieħ vera, kienet l-ixxju l-oħra. Naħseb din-maturità, naħseb xi ħaġa. Ħanku fid-defsa, x'infu tgħid inti f'Malta għandha tiddahhal l-ewtanazja volontarja assistita? Napprezza li hija mhix straightforward, però intendi meta nitfa' kollox fuq il-miżin għal iva. Ġifieri nippreferi li jkun hemm l-għażla milli li ma jkunx hemm. Grazie ħafna, Chris. Grazzi. Tal-intervent tiegħek. Mela, James irid ċaġa? Iva, di li qed jgħid Chris ġifieri waħda mill-affarijiet li aħna niżilna bħala feedback għal din konsultazzjoni li hija tant importanti. Ġifieri għandu jkun hemm dan it-tim l-ewwel ħaġa qed insemmu li mhux ġast mediku imma anka soċjali u li hemm dan it-tim ta' akkompanjament anka spiritwali. Li jkun min ikun. Ġifieri ngħidu li jkun b'xi mod jew ieħor ġo moħħi xi kors illi forsi qed jiġi provdut bħala parti minn dal-pakkett jekk tiġi introduċuta fejn ħajkollok nies minn kull reliġjon u nies anke minn mhux reliġjonijiet illi jistgħu jgħinu lil kulħadd. Ġifieri jien pereżempju bħala human nista' mmur fuq xi ħadd Kristjan u ngħinu. Jista' jkun hemm xi ħadd qassis illi ħajkun bla bajst u jgħin xi ħadd li ma jemminx pereżempju. U dik nħoss li hija parti essenzjali ġifieri nżid ma' li qed jgħid. Mela, James, grazzi ħafna. Wasalna biex nagħlqu l-każin tal-lejla ġifieri wara dawn l-istqarrijiet li se tisimgħu. ħaterġaw ittuna l-vot biex taraw, biex tajdulna intom kif rajtu l-andament ta' dan id-dibattitu l-lejla. Qabel ma nara, però ħajkolkom 30 sekonda biex tagħmlu stqarrija tal-eluq kull wieħed. Nibda minn Karl. Mela, nirringrazzjak. Mela, jiena l-pansostni l-valur tal-ħajja għandha valur assolut. Kif inti tneħħi dak il-valur assolut tal-ħajja qed tiftaħ bib. Il-konsegwenzi li jinfetaħ dak il-bib jista' jagħti għal affarijiet ta' ħsara li min ikun qed jixtieq il-ġid jew li jagħti l-libertà ma jkunx qed jaħseb fihom. Ġifieri qabel ma wieħed jiddeċiedi iva jew le, jara x'ġara fil-pajjiżi li daħlu l-abort li l-ewtanazja li huma l-minoranza u x'ġara li spiċċaw nies li għamlu l-ewtanazja għal faqar, ewtanazja għal depressjoni, jew ewtanazja għax m'għandhomx dar fejn jgħixu. Grazzi Karl, Deborah. Jiena naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar
il-ħajja tal-bniedem hija u għandha valur importanti għaliex il-bniedem jista' jagħżel. Li bniedem jagħżel illi jekk ikollu marda terminali fejn is-sofferenza hija kbira, fejn ma jiflaħx isofri iktar u jagħżel illi jtemm dik il-ħajja b'mod dinjutus u mhux b'mod ieħor, il-liġi għandha tippermettija. Jekk tidħol din il-liġi fis-seħħ, min ma jridx jagħmel ewtanasja għandu kull dritt ma jagħmilix. Imma min ikun jixtieq ikollu din l-għażla. Dak hu li tagħti il-fakultà li tagħti l-liġi li llum min jgħid le qed jgħidlek inti m'għandux ikollok l-għażla. Imma din il-liġi tixtieq li din l-għażla tkun tiegħek flok biss ta' min ma jixtieqx. Grazzi Deborah. Veronica? L-argument li konna l-għażla fuq ħajjitna jinkwetani ħafna għaliex fil-verità mhuwiex vera li fil-kors ta' ħajjitna dejjem għandna għażla. F'ħafna momenti f'ħajjitna nesperjenza jien naħseb kulħadd jesperjenza jiġrulna affarijiet li ma jkunx għażla dwarhom u jkollna nitalmu ngħixuhom. Hawnhekk ma tkellimna xejn fuq li nitgħallem ngħix id-tbatija pereżempju, ma tkellimna xejn. Il-ħajja hemm song toġobni ħafna ġbitni ħafna ta' Netherlands li tajt c'est la vie. Li fiha jgħid il-ħajja hi magħmula minn mumenti ta' tbatija, minn mumenti ta' ferħ, imma dik hija l-ħajja. Il-valur tal-ħajja u li jiena nkun kapaċi I embrace all my life. Mhux vera li dejjem ikollna għażla fil-ħajja. Qalbi irid jitgħallem iktar fuq id-tbatija hemm il-Eurovision. Jekk jogħġbok, James, l-aħħar sqarrija tiegħek. Jiena naħseb li Malta edha crossroad fejn propju għandna ma nibżawx nagħtu l-għażla il-min vera għandu bżonna. Qegħdin fi crossroad ta' ċertu responsabilità fejn anke bħala pajjiż abbastanza xkejken nistgħu nitalmu minn dak li ġara f'pajjiżi oħrajn, nixtarru naraw eżatt il-policies tagħhom biex aħna ma nagħmlux l-istess żball, ma nibżawx mill-umanità u fuq l-umanità nagħlaq fuq ġiex kummenti. L-umanità hawnhekk qed tgħidilna bħalissa biex niġu kollha flimkien. Jien ma nixtieqx inkun kontra dak jew kontra li oħrax ma jaqbilx eżatt miegħi, anzi rridu nitlu iktar flimkien. U ma ninsewx illi dawn huma każijiet illi mhux qegħdin naraw li jkunu ħafna, imma li kemm jista' jkun ikunu ftit għax ix-xogħol tagħna rid jibqa' li l-bniedem qed jibqa' jħobb il-ħajja. Mhux li jobboda jipprova jaħrab minnha. Mela, James, grazzi immensament ta' dik l-istqarrija u wkoll l-ispirtu tal-każin, ġifieri hawnhekk inlaqgħu nies li apposta ma jaqblux sabiex f'din l-umanità tagħna u f'din il-fakultà tagħna li inħabtu l-idejat ma' xulxin, nippruvaw nimxu pass ċkejken il-qudiem. Grazzi tal-li kont parteċipi, grazzi l-kon kollha tal-li kontu parteċipi. L-aħħar vot il-lejla il-każin qiegħed jiġi mistoqsi f'Malta għandha tiddaħħal l-ewtanazja volontarja assistita. X'taħsbu? Mela, meta l-każin ġi mistoqsi f'Malta għandha tiddaħħal l-ewtanazja volontarja assistita, 67% qalu iva, ġiri hemm żieda żgħira ta' 2%, 22% qalu le, żieda naqri kbar ta' 7%, fil-waqt li 11% qalu med jaħsbuha. Intom li mhux qegħdin hawnhekk fil-każin, inħeġġiġkom sabiex tmorru fuq il-paġna tal-midja soċjali tagħna u tagħtu l-vot tagħkom hemmhekk, issemma u leħenkom hemmhekk u addirittura tagħmlu kif qaltilkom Deborah li żuru s-sit tal-konsultazzjonijiet tal-gvern u tgħidu dak li verament taħsbu għax kif qal James ukoll qegħdin f'salib it-toroq u salib it-toroq importanti u naħseb li huwa utli ħafna li kollha nagħtu l-perspettiva tagħna. Dak kien il-każin tal-lejla, nirringrazzja n-nies li kienu hawnhekk fuq il-panel miegħi, nixtieq nirringrazzja wkoll il-każinisti miġburin hawnhekk li lkom li qed isegwuna, narakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.
qegħdin f'sali pittoro u sali pittoro importanti u naħseb li huwa utli ħafna li kollha nagħtu l-perspettiva tagħna. Dak kien il-każin tal-lejla, nirringrazzja n-nies li kienu hawnhekk fuq il-panel miegħi, nixtieq nirringrazzja wkoll il-każinisti miġburin hawnhekk li lkom li qed isegwuna narakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.